Emendi kostituzzjonali fl-ambjent proposti mill-Partit Nazzjonalista, deskritti bħala drakonjani u perikolużi b'teddid serju għad-delizzi u tradizzjonijiet li tgawdew minn eluf kbar ta' Maltin u Għawċin, ma sabux l-approvazzjoni ta' żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati waqt vot il-ħamis filgħaxija. Minkejja dan il-Partit Nazzjonalista indika b'mod ċar li irrelevanti mill-vot parlamentari se jkun qed idaħħal l-istess emendi xorta waħda appena jkun fil-gvern. Dan seħ wara li dak propost mill-oppożizzjoni sab l-oġġezzjoni u l-kundanna ta' diversi għaddiet u organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw eluf kbar ta' dilettanti f'pajjiżna minn disċiplini sportivi sa' ċelebrazzjonijiet tal-festi tradizzjonali fl-ibliet u l-irħula lokali. Waqt il-Partit Nazzjonalista ħalla dawn emendi fuq l-iskaffa għal dawn l-aħħar sentejn, id-dibattitu parlamentari sejjaħ il-ħamis wara nofsinhar mill-istess oppożizzjoni permezz tal-kellim tiegħu Derin Karabot. Fil-preżentazzjoni tiegħu Karabot tenna li l-emendi legali tiegħu jaħsbu f'kull Malti u Għawċi, avolja kien qed imur kontra dawk l-eluf kollha li permezz l-għaqdiet u l-organizzazzjonijiet id-delizzju tagħhom kien qed jiġi ipperikolat. Kien hawn ukoll li bl-aktar mod arroganti u bla rispett lejn il-proċedura kostituzzjonali, Karabot qal li kif appena jkun fil-gvern, il-Partit Nazzjonalista jiġri x'jiġri se jkun qed idaħħal dawn l-emendi legali. Minnaħa l-oħra l-Ministru responsabbli mill-Ambjent, Mirjam Dalli, spjegat kif dawn l-emendi legali mhumiex studjati. Tennit kif kienu bosta għaddiet li wrew kif ma ġewx ikkonsultati. Tas li kieku daw in-nies, alright, ma jistgħux jitkellmu għaliex l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li tant tajjeb kemm għandna ikonna l-libertà tal-espressjoni, daw in-nies ma tridhomx jitkellmu, tridhom joqogħdu bħalhom magħluq. Dik hija l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Mela le, daw laqdiet iltaqgħu magħna, tkellmu magħna, għalunna x'qed jinkwethom, bħalma naf li tkellmu man-naħa tal-Oppożizzjoni, Sur President. Imma qar minn hekk, mhux biss jinsulentawhom, imma idawru kliemhom ukoll. Jiġifieri l-arroganza mhux biss twassal biex ma nagħtux widen għat-tħassib tan-nies tal-organizzazzjonijiet, imma saħansitra nbidlu dak li qed jgħidu. Sur President, jekk l-Oppożizzjoni m'għandunatx daw l-assoċjazzjonijiet, daw l-għaqdiet jirrappreżentaw eluf kbar ta' Maltin u Għawċin. Il-Ministru Dalli esprimiet tħassib tagħha fejn sostniet kif jekk din l-emenda tasal tgħaddi tkun qed tesponi lil dawn l-għaqdiet għal kawżi legali, bażi li ma toffri ebda esklużjoni. Waqt id-dibattitu parlamentari fejn ħadu sem qatt ta' deputati, inkluż il-Ministri Jonathan Attard, Chris Bonnet, Stefan Drinzo Azzoppardi, Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg fost l-oħrajn ġiet enfasizzata wkoll l-ipokrezija tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta jitkellem dwar l-ambjent, mhux l-inqas minħabba d-diżastri li wettaq meta kien fil-poter sal-2013.